Fiċkunitna min jaf kemm qattajna sigħat naraw il-Tom and Jerry, Scooby-Doo u Mr. Bean. Il-kartuns tant huma parti mill-ħajja ta' kuljum li anke kartuns għall-kbar sirna naraw. It-tfal tal-lum għandhom xorti li fit-tfulitna ma kellniex. Għax issa jistgħu jaraw ukoll kartuns bil-Malti. Emme huwa sensiera ta' films animati għat-tfal iż-żarnet. Sissa bdejna bl-ewwel wieħed, l-ewwel episodju jismu Emme. Huwa programm dwar cartoons dwar dan l-asfur Merrill li jgħix Malta u ħajibda jitgħallem dwar id-dinja ta' madwaru. Huwa mirat għat-tfal żarnet, ġifieri minn trabi sa kinder bejn wieħed u ieħor. Bonġu, Emme qomt. Dan Emme Merrill li għadu xkejken ħafna. Kif qed tara? Bħalek, mhux hekk? Plan huwa li t-tfal jieħdu gost u jippruvaw jirrelataw ruhom ma' dan l-asfur ċkejken li bħalu ma' beżana, bħalu ma' jafux ma' xiex jistgħu jiltaqgħu il-bot il-barra mid-dar tagħhom, mill-post sikur tagħhom. Bħalu ħajamlu ħbib ġodda, bħalu irridu jitgħallmu kollox mill-ġdid, għax id-dar ma tistax titgħallem kollox. U Emme jitlaq mill-bejta tiegħu u jibda jiskopri l-awtonomija, jiskopri ħbib ġodda, jagħmel ħbib ġodda u jrid jitgħallem ħafna affarijiet ġodda. Jiena nikteb il-monologu huwa nimmaġina li hemm narratur li qed ikellem kemm lill-Emme bħala asfur u l-protagonista kif ukoll lit-tfal li qed jaraw lil dan l-asfur. Emme, ma tridx tagħtih biċċa? Le. Żgur ma tridx. Lanqas biċċa żejra. Hemm differenza bejn li tikteb programm ta' animazzjoni u ktieb. Ktieb qed tikbu waħdek ġeneralment jiena u mal-kompjuter ikolli xi feedback u naqra l-ewwel hemm lil sħabi u x'naf dan, imma fl-aħħar mill-aħħar nagħti il-manuskritt kollu lill-pubblikatur tiegħi niddiskutuh jissettjaw joħroġ ktieb. F'dan każ tiddiskuti ħafna minn qabel ma' min qed jagħmel l-animazzjonijiet, trid anka tiddiskuti ma' min qed jinnarra u jirrakkonta u mbagħad meta jaqdu flimkien trid tara wkoll jibqa' jagħmel sens. Jiġifieri xorta nkun qed nikteb waħdi imma b'ħafna mill-affarijiet lesti fis-sens ta' x'ħajkun qed jiġri bejn wieħed u ieħor fil-film jiġu diskussi ma' Matthew f'dan il-każ. Fil-bidu kif qalet Claire aħna niddiskutu fuq x'inhu il-kontenut tal-episodji, l-istorja, il-karattri u fejn ħajsir kollox, ġifieri nafu kemm jkollna backgrounds. U minn hemm parti tal-proċess kien il-karattri. Simet Emme għax qed ħares lejh il-ħin kollu, domt mhux ħażin biex nasal għall-aħħar design. U minn hemm nibagħtu l-script lill-narratur, jirkordi kollox, mbagħad jien nibda l-animation minn fuq il-voice over tiegħu u meta nkun lest nibagħtu għal mużika u l-aħħar editing u polish. Il-programm huwa fuq il-YouTube channel tal-Literacy Agency. Importanti naħseb li konna xi ħaġa għat-tfal bil-Malti għaliex mhux qed nosponuhom biżżejjed għall-lingwa Maltija. It-tfal mill-ewwel jibdew jaraw programmi bl-Ingliż u bit-Taljan, illum insomma iktar bl-Ingliż m'għandix dubju. Dan żgur jekk mhux l-unika huwa wieħed mill-ftit li ħajkun qed jesponihom għall-lingwa tagħhom. U fil-każ ta' Malta li saret multikulturali, multilingwi wkoll, ħafna ta' tfal fl-iskejjel li huma li ġejjin minn pajjiżi differenti, imma qegħdin Malta u f'pajjiżna nitkellmu bil-Malti. Tajjeb li sa mill-bidu jibdew jisimgħu il-lingwa tagħna
format li joġob lilhom. Sawax dan wara kollox huwa għalihom. Mhux aħjar tiskuża ruħek? Iva, trid tiskuża ruħek. Xejn ma kont bravu? Jabbrik kunx kejken. Kif se tgħidlu? Ek, Iva, trid tgħidlu skużani. Skużani ħafna. U ma terġax. Min ġieli ta' widen lil kliem fil-kanzunetti ta' Corazon, żgur li laqtitu l-poetiċità tal-lirika tagħha. Għax minn barra li Corazon tagħti importanza kbira lil mużika u lil aspett performattiv, tieħu ħsieb ukoll li l-lirika tagħha tinqara donna poeżija. Imut bil-ġuħ kieku taf. Jien naħseb li l-kliem li nikteb tal-kanzunetti jisiltu ħafna mill-poeżiji, jiġifieri kieku ngħid ma kontx influenzata minn poeti Maltin bravi ħafna. Ma kontx inkun kittiba tal-lirika. Kieku tieqaf tikun donna. Il-poeżija tagħtik ħafna pedament biex tikteb inti il-kanzunetti, imma il-kanzunetta hija ġeneru kompletament differenti għaliex l-ewwel nett irid ikollok ir-rima importantissima, mentri fil-poeżija aħna nafu li aktar kemm imur mażmien aktar qegħdin ikollna jsu vers ħieles, poeżija aktar moderni neqsin minn dik il-forma u dik l-istruttura. Fil-kanzunetti le, għax fil-kanzunetti aktar kemm ikollok struttura aktar importanti għaliex iktar ħadd appella l-widna jekk ikollok xi ħaġa taqbel għandek il-versi li qed jidħlu fil-mużika bl-eżatt mela allura għandek anke sillabar illi huwa b'ċertu regola. Huwa proċess illi jiġbaħ ħafna lill-kitba kreattiva l-oħra. Dik li studjajt anke l-iskola jiena biex nikteb komponiment, ġifieri l-ewwel inti tfassal l-idea, tagħmel pjan, tipprova ssib idejat, tixbijat, metafori, immaġni, stampi li inti tista' iddaħħal f'din it-tema li tixtieq tikteb dwar, ġifieri dak kollha u hija sena li aħna nitgħallmu fil-kitba kreattiva in ġenerali. U mbagħad meta tasal biex tiktibha apparti l-kitba per se li fil-verità fil-każ tiegħi ma tantx toħod li ħin, l-iktar parti importanti hija l-editing li inti tqassar, tibdel, tqaċċat, tikkoreġi. U naħseb dan huwa l-proċess normali ta' kull kittib, min jikteb ktieb naħseb juża l-istess proċess u jiena bħala kittiba tal-kliem tal-kanzunetti nuża dan il-proċess ukoll. Ovvjament għandi xi ħaġa żejda li mbagħad irrid naqqadhom mal-mużika. Jiena fortunata li nikteb it-tnejn, allura l-proċess isir b'mod sħiħ. U bekk dan il-proċess, il-fatt li jisir f'ħaġa waħda, jgħinni biex il-kliem u l-mużika dejjem ikunu uniti. Ma jidhrux jisom ġew inkullati fuq xulxin b'xi mod, imma li jtaġnu bħala ħaġa waħda. Nisir lejba l-tarbija tat-twelid mill-plastik brazzoletta roża marbuta mali. Għalkemm jien għandi ftit background tal-lingwa u għamilt il-kors tal-qari tal-provi, eċetera, imma niddejja illi nkun kondizzjonata żejjed mir-regoli tal-lingwa għaliex fil-verità biex tkun kanzunetta tajba m'għandix għalfejn tkun lingwistikament perfetta u laqqas mal-fejn issa tkun korretta. Jiġifieri laqqas irid inkun skjava żejjed tal-lingwa illi biex nikteb Malti korrett jiena mbagħad ikolli kanzunetta li hija inferjuri. Li jiġri kultant hija li titissib bilanċ bejn pereżempju li jkollok l-aċċent jaqa' eżatt kif suppost u l-mużikalità tal-kanzunetta. Kultant tagħmilha li aċċent ma jkunx postu u l-kantanti kbar jagħmluha u l-liriċisti kbar għamluha li l-aċċenti ma jkunux posthom għaliex inti trid tinħeles ftit mir-regoli tal-lingwistika u tal-lingwa biex inti tikteb kanzunetta tajba, imma li jkollok background huwa importantissimu li inti taf li jekk qed tikser regola mhux għax ir-regola ma tafix, imma li xtafu għaliex hemm il-bżonn jew hemm is-sens tagħmel sens li inti titwiegħed minnha. L-album għal-bej huwa t-tieni album tiegħi ġie 5 snin, eżatt 5 snin wara l-ewwel album hawn jien.
Kien album illi ħafna mis-saħħa tiegħi għaliex il-kanzunetti trid tikteb b'mod illi min kien diġà jsegwik jibqa' jħobb ix-xogħol tiegħek. Imma fl-istess ħin ma tistax tibqa' fl-istess post, trid tibni, trid tevolvi. U dan huwa proċess li mhux faċli għaliex meta inti tieħu triq tibda tgħid fejn sejjer u l-post fejn sejjer huwa l-post it-tajjeb. Anki it-temi huma ftit iktar differenti mentri l-ewwel album kien iktar dwar kanzunetti nostalġiċi, issa dan jazzarda aktar, dan l-album jazzarda aktar fit-temi tiegħu. Dak kien proġett kbir ħafna għalija kien proġett kbir riskjuż għaliex kif dejjem ngħidu meta inti tagħmel album ta' kanzunetti bil-Malti mhux se tfendih, mhux se tmur tajjeb kummerċjalment. Tispera biss illi dawk il-persuni li inti tkun tixtieq li japprezzaw ix-xogħol tiegħek jasal għandhom u li almenu għaw Malta dan l-album jgħin biex ikollna repertorju aktar mimli, aktar vast ta' mużika li hija tagħna. Diskussjonijiet dwar il-Malti spiss jieħduna lura fil-memorja u jqajmu fina sentimenti nostalġiċi. U xemm aktar nostalġiku mill-kodba ta' tfal tal-imoddi? Ewlieni fost dawn il-kodba hemm id-Denfil, serje ta' kodba ikonika li minna talmu ġenerazzjonijiet sħaħ ta' Maltin. Id-Denfil kien żvilupp importanti ħafna, kien żvilupp li konna inna nistennew u kien ilu jinħass il-bżonn tiegħu, illa li ġi wara perjodu twil ta' deċenni sħaħ tal-ġabra ta' Art. Is-sensiela ġabra ta' Art kienet sensiela sabiħa ħafna. Imma bħal kull ħaġa oħra għamlet żmienha. U kemm affarijiet li ġew ishom skaduti. Fl-74 kien hemm Ministru tal-Edukazzjoni Agata Barbara kienet ġabret tim ta' nies jien ma kontx fih, imma naf li kien hemm wieħed milli kien minn ta' quddiem kien Viktor Fenek illi mexxa id-Denfil, illi dawn bdew jikkuntattjaw awturi differenti biex jiktbu jew jagħtuhom kitba li kellhom diġà għad-Denfil. Ta' min ngħidu fid-Denfil inkludew ukoll xi affarijiet li kien hemm fil-ġabra ta' Art li ħassewhom għadhom validi. Kellek element ta' kontinwazzjoni mill-ġabra ta' Art, imma tnaddaf minn ċertu elementi u anki iddaħħlu ċertu kunċetti moderni, jiġifieri il-ktieb ġie updated, il-ktieb ġie iktar jatterixxi l-attenzjoni u l-interess tal-udjenza żagħżugħa illi beda jkollok imbagħad fis-sebgħinijiet, tmeninijiet, eċċetera. Id-Denfil ċertament kien importanti fl-istorja tal-pubblikazzjoni Maltija il għaliex kien wieħed mill-ewwel kodba ħansejħulu moderni direttament għat-tfal Maltin. Għat-tfal Maltin tas-sebgħinijiet, tat-tmeninijiet. Id-Denfil kellu iktar stampi darba u kienu stampi b'żewġ kuluri. Mentri il-maġġoranza tal-ġabra ta' Art kienet kulur wieħed, għalkemm il-ġabra ta' Art kellha wkoll b'żewġ kuluri diġà, imma mhux wisq. Joseph Mallija, d-disinjatur, l-illustratur tad-Denfil, kien jinxteħed kienu niftakar neħħewh minn għalliem tal-arti fl-iskejjel u xeħtuh jaħdem fuq id-Denfil, għax ovvjament biex tagħmel dan mhux ktieb wieħed qed ngħidu, dan għandek madwar 6 kodba jekk mhux iktar. Għal kull sena biex tagħmel illustrazzjoni daw kollha, ġifieri trid tixteħed full time fuq hekk. U d-Denfil kien intlaqa tajjeb ħafna. Jiena nara id-Denfil mhux biss bħala ktieb tal-iskola, mhux biss bħala ktieb illi t-tifel irid jaqrah għax huwa l-iskola bil-fors, imma kellek element ta' rakkontar interessanti illi jiena naħseb ħafna drabi kien iservi wkoll bħala arja l-gost f'perjodu fejn il-fiction bil-Malti kienet għadha nieqsa. In-nuqqasijiet dik il-ħabta meta ħareġ ma naħsibx li kellu. In-nuqqasijiet tarhom meta jgħaddi żmien u tajt dan issa qed jiġi dik li ngħidulu dated. Pereżempju l-illustrazzjonijiet. Għalkemm l-illustrazzjonijiet ta' Joseph Mallija jogħġbuni ħafna. Imma llum il-tfal irridu orsoġ bil-kulur. Illum id-Denfil għadda żmienu, jiġifieri ma nistgħux niġġudikaw il-kwalità tad-Denfil bil-kriterji tal-lum, naturalment. Meta ħareġ fi żmienu, jiena naħseb illi overall kien mela vojt illi kien ilu jinħass. Illum naraw kellu skadut bħala produzzjoni,
bħala produzzjoni llum jidher li huwa antik. Anki l-istil, narġa' ngħid għandi rispett kbir jiena lejn l-istil ta' Joseph Malli u artist ipinġi kien b'faċilità kbira, mhux il-figura kien jilħab biha. Imma ovvjament l-istil illum qed jinbidlu. Jiena li kelli nagħmel kritika li id-denfil, naħseb dik hija l-kritika ewlenija li nagħmel. Illi għalkemm tnaddaf mill-elementi l-iktar koloniali, mill-elementi l-iktar obsolit, ħanajdu hekk, li kellek fil-ġabra ta' art, xorta kienet għandek element pjuttost qawwi mill-ġabra ta' art. Fejn naħseb seta' sar forsi daqsxejn iktar sforz biex id-denfil ikun iktar rifless tas-soċjetà Maltija tas-sebgħinijiet u tat-tmeninijiet. Fil-ħajja tal-lum spiss jiġri li niftehmu biex niltaqgħu fuq Facebook. Biex la niltaqgħu, nitkellmu dwar x'hemm mhux m'hemmx fuq Facebook. F'din ir-rokna se ndawru ħarsitna lejn l-iskrin u s-siti soċjali sabiex nanalizzaw il-lingwaġġ użat fi pjattaforma daqstant importanti tal-lum il-ġurnata. Il-riċerka tiegħi kien studju ġdid ħafna, allura ma kienx hemm studju ta' xi ħadd ieħor li stajt tqabbel miegħu, allura kien kemm iktar riskjuż. Fittixt ħafna fuq l-utenti li jużaw Facebook, qsamthom fi 3 kategoriji li kienu primarjament bejn 13 u 18 sena li huma l-kategorija żgħira, il-ġenerazzjoni żagħżugħa, bejn 25 u 30 sena li kienu n-nies qishom il-maturi li bdew id-dinja tax-xogħol, u mbagħad il-ġenerazzjoni ikbar ta' fuq 45 sena. Grazzi għal-mod ta' kif inqasmu, rajna wkoll varjetà kbira ta' kif jiġi użat il-Malti. Kont nidħol fil-Facebook kuljum, kont nara ċertu kummenti, ovvjament jiena żied biss dawk il-kummenti li kellhom il-Malti u l-Ingliż. Kien hemm kummenti li kellhom Malti biss jew Ingliż biss imma dawk ma tgħidx każhom. Kellna ħafna mill-ġenerazzjoni żagħżugħa li fil-kwestjonarju semmew li daw jużaw l-Ingliż biss, jew inkella taħlita ta' Malti-Ingliż. Kien interessanti ħafna li konxjament daw kienu jafu li huma konxi li qed jużaw taħlita ta' żewġ lingwi flimkien, jiġifieri għalihom kienet bħal speċa normalità. Meta mbagħad tikkumpara mal-persuni li kellhom 45 sena jew iktar, dawn jagħmluha ċari li jużaw Malti biss jew inkella Ingliż biss. L-iżbalji wkoll kien hemm differenza kbira, kategorija żgħira, żbalji kienu żbalji tal-ortografija kienet tidher ċara jew biex iqassru, jiktbu skont il-fonetika kollox kif jinħass. Mentri mbagħad il-kategorija l-kbira kienu żbalji ngħidilhom li ma kinux aġġornati mal-iżvilupp tal-lingwa. Forsi żbalji fejn ma jafux fejn ħajpoġġu lajn, però kienu żbalji minuri ħafna. Eżempju ta' taħlit tal-Malti u l-Ingliż kien hemm ħafna, pereżempju. Meta beda jingħata kompliment, indunajt li l-kompliment kienet jingħata fil-maġġoranza tal-każijiet bl-Ingliż, minn bagħad titkompla s-sentenza bil-Malti. Pereżempju, looking good sieħbi, jew high class ħabiba. Apparti minn hekk kien hemm iktar taħlit fejn in-nies bdew jiġu bżonn frażijiet li juru żmien jew li juru xi tip ta' appuntament. Pereżempju, narak Friday jew jien beħsibni mmur next week. Dawn kienu ħafna każijiet rikorrenti li rajt meta ġbar daw il-kummenti. Pereżempju, kien hemm wara l-bieraħ you've hit the jackpot, my friend. Jiġifieri hemmhekk il-kelliem uża you've hit the jackpot għax ma sabx frażi oħra li taqdih bil-Malti. Allura ddeċieda li jaqleb mill-Malti għall-Ingliż. Kien hemm waħda pereżempju that daqqa ta' truck Sunday feeling. Kienet xi ħaġa interessanti ħafna għax u prova juża idjoma li nużaw bil-Malti li ħafna drabi jużaw għaż-żgħażagħ daqqa ta' truck jew daqqa ta' van u daħħalha f'sentenza bl-Ingliż, jiġifieri t-taħlit kien kumpless b'dak il-mod. Iż-żgħar sfortunatament il-mod ta' kif kienet ta' kif jiġi użat il-Malti kważi intenzjonalment jiktbu ħażin anke jekk kien il-kelma għajdli, għajd-l-i. Meta inti fil-verità kemm tpoġġi lajn i quddiem, flok ma tibdel totalment litri. Kien hemm żbalji jew kollox tajjeb tajjeb jużaw is-sistema tal-erq mbagħad u der ċar ħafna l-kategoriji kif inqasmu, ġifieri kategorija taż-żgħażagħ ma' dawk tal-fuq 45 sena, deret distinzjoni ċara bejniethom. Il-kategorija tan-nofs kienet jista' tilab.
mhux kulħadd ma kienx hemm pattern li kulħadd ħajimxi bl-istess regola. Kien hemm min jikteb Malti tajjeb ħafna, kien hemm min totalment qal fil-kwestjonarju li juża Ingliż biss, għaliex jibża għax fil-kwestjonarju jiena staqsejt għalfejn tuża Malti biss jew Ingliż biss jew taħlita. Li l-biżgħi li ma jafux ma jridux jiktbu Malti biex ma jaqgħux għaċ-ċart għax ma jafux jiktbuh kif suppost. Jiġifieri u kienu nies li huma għandhom kariga għoli ħafna fis-soċjetà, jiġifieri managers, avukati, li fuq Facebook ma jridux jiktbu bil-Malti biex ma sħabhom ma jaqgħux għar-redikolu. It-taħlit huwa parti li sar integrali mill-lingwa tagħna. Llum kważi nista' ngħid li diffiċli tagħmel sentenza kompletament bil-Malti jew sentenza kompletament bl-Ingliż. Ovvjament ir-riċerka turi li il-mod kif jitkellmu żgħażagħ, il-mod kif jitkellmu n-nies ta' kuljum ġiet riflessa f'dawn il-kummenti ta' Facebook. Ġieli jiġrilkom li titħawdu bejn ħrafa u leġġenda? Mhux weħidkom tafux. Billi dawn iż-żewġ ġeneri jagħmlu parti mit-tradizzjoni orali, spiss jiġri li nħawduhom flimkien. It-tim tal-Ilsienna stħarreġ daqsxejn x'inhi sewwa sew leġġenda. Leġenda hija storja, x'aktar storja qadima li ilha tingħad. Illi min jgħidha u min jismagħha jissuspetta li hija vera, li għandha xi fundament storiku. Ħafna drabi ma jkollix, però n-nies lesti li jemnuha. Il-leġenda hija storja bbażata fuq ġrajiet kemm ta' vera kif ukoll inventati. Ħafna drabi il-leġendi f'Malta ikunu ffukati fuq aspetti mill-ħajja, kemm fenomeni forsi affarijiet strambi li qatt ma jkunu ġraw, u aspetti oħra li jikxfu l-kultura u l-mentalità tal-pajjiż, ngħidu aħna superstizzjoni, dbatijiet mill-ħajja u l-ħirsa u affarijiet oħra li jikxfu lill-popolin biex ngħidlek. Fi żmieni ħafna nies kienu lesti li jemnu. Li San Dimitri darba veru kien ħareġ minn ġol inkwadru biż-żiemel b'kollox mill-kappella li għandu naħa tal-Arp għawdex, għax kien hemm waħda miskina u t-torok ħadu l-attifel u San Dimitri telaq biż-żiemel li jiġi warahom biex iġibi l-attifel lura. Jiġifieri kien hemm żmien meta dawk in-nies kienu lesti li jagħmluha. Ħafna drabi hawn min iħallat il-leġenda mal-ħrafa. Il-ħrafa jisimha magħha fil-qofol tagħha mhijiex realistika, għandek l-immaġinazzjoni, il-fantasija, mentri l-leġenda għandek kemm affarijiet li seħħew vera kif ukoll inventati. Dawn l-istejjer għadhom jiġu ġenerati. Dak li huma moderni ngħidu aħna jgħidulhom leġendi urbani fid-dinja li titkellem bl-Ingliż. Ngħidu aħna xi ħadd jgħidlek mintof darba mariċċina u meta mariċċina ċ-Ċiniżi qalulu saqsewh u tkompli l-istorja saħu inti temmina jew ma temminix sakemm ma tkunx xi ċajta goffa speċi. Ikun hemm iċ-ċans li temmina ngħidu aħna xi ħadd jgħidlek darba mintof kien għaddej biż-żiemel minn quddiem il-gażin tal-Belan taż-Żejtun u xi ħadd tgħajjad u inti tkompli bl-istorja u ikun hemm nies lesti li jagħmluha oħrajn li jafu li mhux minnha sewa. Imma leġenda hija dik li min jgħidha min jipproponiha qed tagħtiha x-xeħta li veru ġrat. Li di differenti minn ħrafa, għax ħrafa ngħidu aħna tibda xi ħaġa aktar darba kien hemm ħmar u ltaqa' ma' żiemel u żiemel qal lill-ħmar issa jien nittama li ma jkunx hemm ħafna nies sewa li jemnu li l-ħmar kellem iż-żiemel, inti però taf li ħrafa u toqgħod bis-sabr tistenna dak li tgħidlek l-istorja għax forsi tgħidlek xi ħaġa tajba ta' xi tagħliema. Xi ismiet ta' leġendi popolari għandek it-tfajla tal-palazz, rajt ma rajt smajt ma smajtx, l-arusa tal-Mosta, il-Madonna tal-Minsija u t-Musa, il-Madonna tal-Isperanza u l-bqija. L-iktar li hemm fejn jidħlu t-torok. Sewa, hemm ħrejjef fejn tidħol xi mara xieħa wkoll jew xi niċċa tal-Madonna ngħidu għall-Madonna tar-Rummin jew Madonna tal-Ġebla. Illi l-istess kun hemm xi leġenda waħda xi ħadd tefa' ġebla lejn xi niċċa u l-ġebla weħlet fil-ħġieġa ngħidulha tan-niċċa u ma kisritix. Dawk huma ħafna drabi jkunu leġendi reliġjużi marbutin ma' xi kappelli ngħidu aħna jew ma' xi postijiet fejn hemm xi blat daqsxejn waħda stramp sewa.
u jagħtu lemħa storika, jagħtu ambjent storiku l-karatteri ta' ġo fihom. Il-leġenda ma tistax tgħid li hija f'kategorija magħluqa, il-leġendi ħafna drabi ma seħħewx fl-istess żmien, allura it-temi jinbidlu jibqa' biss it-tom bażiku tagħhom biex ngħidlek. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.